L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu il-mulej ma'kom. Bonġu lil kulħadd l-aħwa. Nilqakom għal din il-liturġija tal-Ewkaristija l-Quddisa fejn nisimgħu lil Ġesu u nirċievu lil Ġesu. Nirringrazzjaw il-mulej tad-don tal-ħajja, nirringrazzjaw il-mulej tad-don anke ta' Marija. Jiet hawnhekk dalgħodu għaliex jaħbad ukoll l-anniversarju tal-ordinazzjoni tiegħi, 34 sena, u xtaqt propju li ngħid grazzi lil mulej quddiem l-għażiża Ommu Marija hawnhekk ġo Tapinu. Nistedinkom biex nibdew il-qudiesa l-aħwa billi nħarsu ftit lejn nfusna u naraw x'inhuma dawk l-areas, dawk l-elementi, dawk l-għażliet illi forsi b'daqsxejn attenzjoni stajna evitajnihom. U nitolbu maħfar lill-Alla tan-nuqqasijiet tad-dnubiet tagħna u ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin, billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, il-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nfaħru lill-Alla flimkien, glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet, paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħru, nberku, naduraw, tubġieħ, roddulek ħajra għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qat tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti jerġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lilna l-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati għena bla tmiem lil dawk li jinti ħlist mill-jasar tad-dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u miegħek jgħix wisalkan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Nies ta' rasibsa huma ħajkunu jafu li hemm profeta ġo nofshom. Qari mill-ktieb tal-profet Eżekjer. F'dak iż-żmien daħal fija l-Ispirtu u waqafni fuq riġrejja u smajt x'kien qiegħed jgħidli. Qalli, o bniedem, qiegħed nibatek għantuliet Iżrael, ġens ta' nies rashom jibsa, li rvellaw kontra tiegħi, dimbu kontra tiegħi, huma u missirijiethom sal-lum stess. Huma nies wiċċhom sfiq u qalbhom jibsa. Se nibatek għandhom biex tgħidilhom. Dan jgħid Sid il-mulej. Jisimgħu u ma jisimgħux. Nies ta' rasibsa huma ħajkunu jafu li hemm profeta f'nofshom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Lejk nerfajnija, int li tammar fis-smawiet. Ara bħal għajnejn il-qaddejja lejn id-sidhom. Ekk għajnejna lejn il-mulej, ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Bħal għajnejn il-qaddejja lejn id sita, ekk għajnejna lejn il-mulej Alla tagħna sa ma jkollu ħniena minna. Ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. Ħelna lejna mulej, ħelna lina, għax mitmuwa sa xebba bit-tajjir, imxebba l-aħħar ruħna, biż-żebbliħ tal-onja, bit-tajjir tal-gburin, ngħidu flimkien, għajnejna lejn il-mulej sa ma jkollu ħniena minna. It-tieni qari. Niftaħar b'dak li hu dajjef fija biex trisrih fuq il-qawwa ta' Kristu.
Qari mit-tieni Ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korinti. Ħuti biex ma mmurx nintefaħ bija nnifsi minħabba fil-kobor ta' rivelazzjonijiet tqedit li xewka f'ġismi messaġġiera tax-Xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintefaħx. Fuq hekk 3 darbiet tlabt il-mulej biex jitidbiet minni, iżda hu ġibni. Biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi, għax il-qawwa tiegħi tidher fl-aqwa tagħha fejn hemm id-dgħajjef. Għalhekk niftaħar minn qalbi l-aktar bid-debbuliezzi tiegħi biex il-qawwa ta' Kristu tagħmar fija. Mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debbuliezzi tiegħi, bit-tajjir, bl-aks, bil-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajjef inkun qawwi. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Jogħġobkom inqumu bil-iqfa l-Evanġelu. L-ispirtu tal-mulej fuqi batni wassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxiepli tiegħu marru miegħu. Meta wasal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u ħafna li semgħuh bdew jistaġbu jgħidu: Mnejn kisbu dan kollu u x'inhu dan il-nerf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-leġubijiet kbar bideh. U dan mhuwiex il-Mastru Daxxa bin Marija u Ġakbu u Ġoswe u Ġuda u Xmun. Uħutu il-bniet mhumiex hawn magħna, huma skandalizzaw ruhom minħabba fih. Għallhom Ġesu: ebda profeta ma bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost rabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel l-ebda miraklu, ħlief li qiegħed ideħħ fuq ftit morda u fejjaqhom, u baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. U mar idur l-irħula ta' dawk li nħawi jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Fil-bidu tal-Quddisa għamilt battuta qed niġu għall-Ewkaristija biex nisimgħu u biex nilqgħu nirċievu lil Ġesu. Il-Vanġelu tal-lum ta' San Mark huwa proprju esperjenza fejn kien hemm iċ-ċans l-opportunità biex Ġesu jiġi mismuh u milqawh. Mar f'daru. Reġa' d-dar bil-Malti ngħidu ara mela rġa' ġejt. Din is-silta tal-Vanġelu hija proprju din. Ġesu reġa' lura mhux waħdu, mar ma' dawk li jagħmlu għażla li jibqgħu miegħu. Mar mad-dixxiepli tiegħu. Jien nixtieq inħalli bikom biss laħwa 3 kelmiet dal-għodu minn tal-Vanġelu. L-ewwel kelma hija moviment. Ġesu huwa dak li jieħu l-inizjattiva biex jiltaqa' ma' kulħadd. Il-ġimgħa l-oħra l-Vanġelu kien hemm it-tifla ta' Ġajru, ejja x'qed tmut, mietet, nafu x'ġara, u l-mara bin-nixxija missitlu il-mantell it-tar. Ġesu jiltaqa' mal-batuti u jinduna meta jiltaqa' magħhom anke jekk ma jgħidulux. Il-moviment hija dejjem l-inizjattiva tal-Alla laħu. Namlu x'namlu Ġesu sa nsibu hemm. Lienna Ġesu mhux se jħallina waħedna. Jista' jkun li aħna mhux forsi niċħduh, imma forsi ninsewh, inwarbuh u iwa u mhux xorta. Imma Ġesu le, Ġesu
fir-relazzjoni tiegħek u tiegħi mhux ħajjgħid u allura u mhux xorta le. Il-kelma mhux xorta u allura ma teżistix fil-vokabolarju ta' Ġesu. Ġesu jiġi dejjem jiltaqgħu. Il-moviment tal-mulej. It-tieni kelma, proposta. Ġesu meta jiġi mhux ħajoqgħod jiġi b'ħafna paroli żejda, mhux b'ħafna ħlewiet u kliem vojt, kliem żejjed. Ġesu ħajjiġi u jagħmel proposta. Issa hawnhekk ħanejt xi ħaġa li forsi tgħidli minuta ta'. Ġesu mhux ħajagħmel proposta ta' dottrina, imma proposta ta' fidi. Ġesu ma marx jgħidilhom suppost tagħmlu din u suppost tagħmlu dik u l-oħra. Ġesu mar mad-dixxipli. Ġesu mar jagħmel proposta ta' mixja ta' fidi. U ġeneralment min huma dawk li jirreaġixxu? Il-Fariżej, rajna l-Vanġelu dil-ġimgħa, ħadulu paralitiku u Ġesu staġeb bil-fidi tagħhom. Għallu d-nubietek maħfura. Daqqet jidej. Min kienu dawk li qalu daqqet jidej? Il-kbarat reliġjużi. Għax mhux suppost jgħid u jagħmel dak li huma derilhom li ma kellux jagħmel. U hawnhekk naħseb ħbieb, aħna li dejjem ngħid meta niġu għal qudiesa hemm diġà bażi tajba. Għax dak li jkun ma jinteressax ma jiġix. Li nikomplu nattendu l-Ewkaristija, ejjew nagħmlu dak li bl-Ingliż jgħidula qualitative leap, il-qabża mhux nagħmel dak li drajt, nagħmel dak li skoprejt. Lil Ġesu mhux naraħ bħala sett ta' regoli, lil Ġesu naraħ bħala esperjenza mixja ta' fidi. Fejn ħajjismani, fejn ħajjilqani, jien kif jien. Sew jekk jien ninsab sew jekk ninsab imċaftar. Sew jekk għandi forma u sew jekk għandi forma oħra u qed tifhmuni. Ġesu lil kulħadd se jaċċetta. Ġesu mhux se jirrifjuta lil ħadd, lil kulħadd, lil kull waħda wieħed minna se jagħmlilna l-proposta. Ejja, skopri li jint persuna maħbuba. Il-proposta. L-ewwel kelmedna l-moviment, it-tieni l-proposta, it-tielet u l-aħħar waħda biex ma ntawwalx. Risposta. Hemmhekk issa hemm jiena u inti. X'ħadd tkun ir-risposta tiegħi quddiem l-inizjattiva libera, abbondanti, mimlija mħabba tal-mulej. U l-Vanġelu, noqogħdu attenti tax, il-Vanġelu veru li ilu miktub 2000 sena, però qisu nkiteb dal-għodu mar għand niesu fis-sens dawk li trabba magħhom kienu jafu u x'għamlu ħadu d-distanza. Bdew janalizzawh biex spiċċaw, biex jiġġudikawh u jikkundannawh. Ara dan kemm hu bravu, dan kif sar daqshekk bravu? Dan l-erf min fejn ġab? Dawn l-azzjonijiet. U x'ġara l-aħwa meta quddiem Ġesu nieħdu d-distanza, finished. Lesta. Jien ħansir ġudikant ta' Ġesu, ħansir imħallef ta' Ġesu. Jien ħan iddeċidi fuq Ġesu, mhux ħanħalli ħajti tiġi deċiża mill-imħabba tiegħu. U ma seta jagħmel xejn. Għaliex? Minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. L-aħwa jekk inħarsu ftit l-esperjenza tagħna, nibda minni ta' aħna kultant, jien kultant mhux hekk ukoll jiġrili li Ġesu jagħmel li proposta, ninduna naf li Ġesu qiegħdejja, però m'iniex komdu, ma rridx noħroġ minn dak li ngħidula bl-Ingliż il-comfort zone. O le ta' o għajma, u nispiċċa nanalizzah, nuġġudikah u nispiċċa warbu. U minn ħaj jispiċċa ħażin naturalment huwa jien. L-aħwa il-fidi nisranija mhux biżżejjed dak li suppost nagħmlu id-dottrina.
Il-fidi nisranija dak li Ġesu qed isejħilna biex ngħixu. Il-fidi nisranija hija esperjenza. U esperjenza l-ewwel qabel kollox din huwa ħsieb ta' Papa Benedittu. Esperjenza fejn ninduna kemm Ġesu iħobbni, dik l-ewwel ħaġa l-aħwa. X'ħan nagħmel Fader? Xejn. Ikkalma. Araf li int u jien aħna persuni maħbubin minn Ġesu. Minn hemm tibda? Għax meta ninduna li jien maħbub, ir-reżistenzi, il-ġudizzji, il-biża jinħal bħas-silġ fix-xemx u iktar ma tagħmel sħana bħal dawn il-ġranet iktar jinħal malajr. U ħafna drabi ma nindunawx aħna li anke meta tagħmel il-heat wave inkunu qed inġorru silġ fil-qalb tagħna. Inkunu ibsin mal-oħrajn u jaħassa nispiċċaw biex inkunu ibsin magħna nfusna. Nagħlaq l-aħwa billi nerġa' nfakkarkom it-tlet kelmiet. Il-moviment ta' Ġesu, l-inizjattiva, il-proposta li tilliberana, imma mbagħad hemm ir-risposta. F'dak il-punt jiena lil Ġesu se ngħidlu, okay, però jenni ta' għax jiena ma fitx, it's okay, ejja mexxi, ejja hawn spazju għal kulħadd, hawn spazju għal kulħadd. U nitolbu dejjem il-Marija l-aħwa, il-Madonna, kana, għamlu dak li jgħidilkom hu u tindunaw li meta nagħmlu dak li jgħidilna Ġesu, l-imbit tal-ferħ u l-imbit tal-ottimizmu u l-imbit tas-serenità u imbit li ma ħajjonqsilna qatt. U dak li għandna bżonn illum. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistedinkom ħbib u bil-wieqfa flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jistakol li ħalaq is-sema. Kull wieħed dak li ma jidhir u lej wieħed Ġesu Kristu lejn waħdini tagħna. Nisser mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Nisser mhux magħmum, tura waħda mal-missier u beħsar kollu. Som jitalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant. Milek Marija Ver sarbni. Salbo ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnu. It-tielet jum għammin bil-wiet skont il-kodba mqatt tal-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missija. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix twil. L-Ispiritu Sant mulej li jagħti l-ħajja. U ġej mill-missier u mill-liben. Li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti. Il-Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika. Istqarma mutija waħda għal-mafra tal-mit. Għamma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġejja. Dan il-jum fejn il-Knisja tiċċelebra l-Ewkaristija biex terġa' tfakkarna li Kristu qam mill-imwiet, inresqu it-talbit tagħna tal-komunità tagħna anke personali fi skiet lil mulej. Nitolbu l-ewwel qabel kollox għal Papa Franġisku, sabiex il-mulej jkompli jassistih, jagħtih il-grazzi li jeħtieġ ħalli jkompli ixandar l-Evanġelju tal-ferħ u tal-ħnina lill-umanità kollha. Nitolbu ismana. Nitolbu għall-isqfijiet tagħna ħalli mnebħin mill-Ispirtu Santu u mejjunin mit-talb tagħna ikomplu jisimgħu il-vuċi tal-Ispirtu ħalli jkomplu jgħinuna lilna l-insara li niskopru l-imħabba Alla u li ngħixuha b'dinjità u b'onestà. Nitolbu għall-familji tagħna, mod partikolari dawk li bħalissa għaddejjin minn esperjenzi ta' mart, ta' inkwiet, ta' telf tal-eżis tagħhom, sabiex il-faraġġ li tagħtihom il-fidi ikun faraġġ li huma jistgħu jduqu minnu dejjem bil-għajnuna tal-Verġni Marija. Nitolbu isma'. Nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna ħalli jsibu fit-triq tagħhom adulti bis-sens li l-ħajja tagħhom hija xhieda ta' fidi sempliċi u sabiħa. Nitolbu
ismana. Nitolbu għat-tfal tagħna, speċjalment dawk li qed jgħixu esperjenzi daqsxejn diffiċli, sabiex l-interessi ta' tfal tagħna, il-bżonn li jkunu maħbubin, il-bżonn li jgħixu f'ambjent seren u sikur, jirnexxielhom jakkwistawh u jirnexxielhom jgħixuh. Nitolbu ismana. Nitolbu għal-mejtin tagħna li eżistana, salli l-mulej diġà sejħilhom għandu, sabiex il-mulej jagħtihom il-milja tal-ferħ u tal-għena ta' dejjem. Nitolbu. Nieqfu għal ftit sekondi l-aħwa u l-mulej fil-qalb ta' kull waħda u wieħed minna nofrulu it-talba personali tagħna. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbiet kollha li għamilnielek, speċjalment it-talbiet li għandna moħbijin fil-qalb tagħna. Ismagħhom mulej u nitolbuk li tilqaħħom bl-interċessjoni ta' Marija u bekk ngħidu flimkien slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħu tagħkom kun oġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija ssaffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta għas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies inti twiżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. Bekk inti tgħader u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun ġarab it-telfin twassallu is-salvazzjoni tiegħek. Bi Kristu l-qtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċit, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu wixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u raddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontanna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jinna li jihdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaha fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġ l-Imqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insaffuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla missieli tista' kollox l-imkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna iżda wkoll kif ridna nagħmlu u ngħixu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina dnubietna bħalma naħfru l-menoħati għalina. La daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna bejnietna fil-familji tagħna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islimu laqda li jint trid fija inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi l-xulxin. Ġisem fil-kif ma' tinti Sidi Ġesu Kristu. Kun jissolina li se nitqarnu bija mal-ħajja dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddisijek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidejl lejn il-komandamenti tiegħek. Tħallini qatt ninfiret minnek. L-aħwa dan huwa Ġesu li smajnieh ikellimna u issa jistadina nirċevuh. Dan hu l-ħaruf talla li jneħħid nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqtija. Stejt biss kelma waħda u ruħi tkun.
Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna ek kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu, morru u ibqgħu dejjem fil-paċi ta' Kristu. Il-ħadd tajjeb lilkom u lill-familji kollha tagħkom l-aħwa ta'.